Fl-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Giovanna De Bono ftaħret dwar l-investiment li sar taħta fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dakinhar hija qalet li qatt daqs illum sar investiment fil-qasam tas-saħħa f'Għawdex. Xi darba f'Għawdex sar investiment tant qawwi fil-qasam tas-saħħa? It-tnejn imbagħad meta kienet twieġeb għal mistoqsija parlamentari ta' Mary Louise Colejro Preca, Giovanna De Bono qalet li t-tindif fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed isir b'mod regolari. Madankollu serje ta' ritratti li għandu f'ideh One News meħuda ftit tal-jimilu juru stampa l-kollox differenti mill-impressjoni li qed tipprova tagħti il-Ministru Giovanna De Bono. Art imqaxra bil-pjanċi tal-ħadid jidhru u l-ħadid tas-suffett bis-sadid ħiereġ. Suffett sfrundat, soqfa mikxufin bil-pajpijiet u wires jidhru. Flimkien magħhom pajpijiet tal-heaters imsadda u faċċati tal-lifts imkisra. Huwa dak li qed jidher f'dawn ir-ritratti. Dawn ir-ritratti jiġdu l-istat ħażin li jinsabu fihom partijiet mill-Isptar ta' Għawdex.